Wara nofsinhar tajjeb, dak ippubblikat fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista se jkun qed jitfa' f'periklu imminenti madwar 10,000 familja, 10,000 anzjan li huma wkoll fil-kirjiet l-antiki. Wara li dan il-gvern ta' is-solliev bir-riforma storika tal-2021, l-akbar riforma storika soċjali mill-indipendenza l-hawn li apparti li ġabet bidliet leġislattivi meħtieġa biex insibu bilanċ, tagħtu ukoll is-serħan il-moħħ lill-inkwilini li anke meta tola l-kera il-gvern jieħu fuqu iż-żieda kważi effettivament kollha għal pensjonanti u persuni dipendenti fuq is-servizzi soċjali. Il-Partit Nazzjonalista issa bil-miktub għamilha fil-manifest elettorali tiegħu li jrid iħodd dil-għajnuna u minflok ukoll jitfa' bomba tal-ħin fuq l-irjus ta' eluf ta' familji b'dawk li proponew. Maġġoranza sħiħa tagħhom huma anzjani tal-fuq minn 65 sena anke skont l-istatistika fost dawn l-10,000 familja milquta. Il-Partit Nazzjonalista m'għandu l-ebda kredibilità fuq dan is-suġġett. Kien gvern nazzjonalista li fl-2009 u l-2010 kien għamel l-ekk imsejħa riforma nofs leħja fuq din il-liġi marbuta mal-kirjiet ta' qabel 1995 fejn dak iż-żmien kien iddeċieda li jimponi kirja fittizja li tola b'xi 5 euro kull 3 snin u effettivament ħafna mill-kirjiet kienu ħanejdu l-ammont ta' bejn 200 u 230 euro fis-sena għad-djar li anke jiswew eluf kbar ta' euros. Ċertament, sentenza wara l-oħra fil-Qorti ta' Strasburgu ta' drittijiet tal-bniedem u anke l-Qorti Kostituzzjonali Maltija, din il-liġi ġiet liġi li ovvjament sorvolata, ġiet liġi li ma kienx qed tagħmel sens għar-realtajiet tal-lum u allura dan il-gvern iddeċieda li bir-riforma li nagħmlu kellha tindirizza 3 affarijiet prinċipali. Fost oħrajn li l-valur tal-proprjetajiet in kwistjoni għandhom jiġu valutati mill-bord tal-kera sa massimu ta' 2% tal-valur tal-proprjetà biex jintemmu dawk il-kirjiet li ma kienux jagħmlu sens ta' dawk il-kirjiet li msejħa tal-230 euro fis-sena. Biex bekk is-sidina affettwati kollhom kirjiet aktar ġusti li jirriflettu wkoll il-suq tal-proprjetà u jirriflettu wkoll il-valur tal-proprjetajiet infushom. Ukoll tikkonferma l-protezzjoni massima lil min verament ħaqqu l-protezzjoni. Nirreferi għal nies li jgħixu bis-servizzi soċjali, għall-anzjani, il-maġġor parti tagħhom huma eluf ta' anzjani li kellhom bżonn jingħataw il-protezzjoni li jgħaddu jew kellha jidħlu fil-qafas tal-means test u bekk konna minna test tal-mezzi rigorus fil-liġi nnifisha fejn jekk ovvjament persuni jeċċedu dak il-means test ikollhom ifittxu alternattivi oħra ma dawk li jidħlu fil-means test u allura ħaqhom il-protezzjoni jingħataw il-protezzjoni massima. Iktar minn hekk ukoll il-gvern kien fost it-tielet prinċipju ta' din il-liġi li jagħti kważi l-għajnuna kollha. Allura l-anzjani affettwati kienu ħajbqgħu ħallsu dawk il-230 euro fis-sena li kienu mdorrijin ħallsu fil-kirja tagħhom, imma l-awmentar kollu prattikament kien ħajħallsu l-gvern permezz ta' sussidju speċjalizzat imsejjaħ tal-pre-1995. U għalhekk jiena ngħid li meta rajt anke l-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista li jitkellem dwar dan is-sussidju partikolari, ċertament bqajt ixxukkjat għax qed nitkellmu fuq impatt qawwi lil 20,000 ta' familji fost oħrajn anzjani vulnerabbli. Ukoll fil-kampanja elettorali Bernard Grech x'qed jipproponi. Verżjoni qasira din hija miżura 22 fejn qed jingħad dan il-mod. Fil-każ ta' persuni li jkwalifikaw għas-sussidju tal-kera ta' qabel l-ewwel ta' Ġunju 1995 sakemm l-applikanti ma jaqilgħux aktar minn 40,000 euro tingħata l-għajnuna stabbilita fil-liġi b'mod temporanju tapered fuq medda ta' 3 snin biex l-inkwilini jaġġustaw għal kera ġdida. Dan ifisser jekk inti għandek anzjan u rajt anke ħafna kawżi tal-bord tal-kera li nqatalhom
riċentement. Kenna każijiet fejn anke l-awtorità djar qed titħallas kważi 9,000 euro, kważi l-massimu kollha tas-sussidju li qed jingħata, għaliex il-kirja ta' dik id-dar li hija dar imdaqsa fil-Urban Conservation Area ġiet ingħatat valur iktar ġustifikat. U allura jekk inti għandek pensjonant li għandu 6,000 euro u daħaj kollu issa kirja ta' 9,000 euro għall-ewwel 3 snin qed jgħidilna Bernard Grek ħajtih dak is-sussidju ma jittejper jaħħulu sakemm da jinqata' darba l dejjem. Allura dan l-anzjan ħajispiċċa jħallas bil-pensjoni li għandu ta' 6,000 euro, 9,000 euro ħanejdu hekk kera fis-sena. Dak ifisser prattikament qed titfal barra lil dak l-anzjan mid-dar tiegħu. U allura għandna diversi każijiet bħal dawn, għandna eluf ta' każijiet li issa tiġu aġġustat il-kera mill-bord tal-kera u dan ifisser li ser ikun hemm proċess marbut anke fil-qrati tagħna bilan li issa nsegwu wkoll il-kirjiet aġġustati imma finalment aħna diġà minna l-commitment tagħna bħala gvern li ħajnetaw il-protezzjoni meħtieġa. Dawna il-Partit Nazzjonalista ma kellhomx pożizzjoni waqt ir-riforma tal-liġi tal-kera. Meta staqsejnihom x'inhuma l-pożizzjonijiet tagħhom ma ġewx bi proposti konkreti. Illum nista' ngħid li l-unika ħaġa li qed jipproponu hija li kienu rridu jitwal il-proċess marbut ma' kif isir il-proċess ta' kif tiġi aġġustata l-kera li kienu rridu jidaħluna f'medjazzjoni inutli bejn is-sidin u l-inkwilin quddiem il-Mediation Board li aħna konna dnilhom li qegħdin itawlu l-proċess tal-bord tal-kera milli jieħu id-deċiżjoni u insew jew għażlu li jinsew kif jaħdem ukoll issa s-sussidju li varajna aħna biex nagħtu l-protezzjoni massima lil dawn l-anzjani. Effettivament b'da li qed jipproponu l-anzjani ħajkunu milquta, il-nies vulnerabbli ħajkunu milquta u bekk jekk jinqata' dan is-sussidju kif qed jgħid il-Partit Nazzjonalista fil-manifest elettorali tiegħu dawn il-persuni vulnerabbli effettivament ħajspiċċaw bla dar. Minn dak li qiegħed joħroġ ikompli jikkonferma li l-kap nazzjonalista, kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grek huwa il-wiċċ tal-passat tal-Partit Nazzjonalista. Dan qiegħed joħroġ bl-aktar mod ċar, b'mod partikolari mill-policies li qegħdin jitresqu issa f'din il-kampanja elettorali, mill-proposti li qegħdin jitresqu f'din il-kampanja elettorali, proposti li bl-aktar mod konkret se jkunu qegħdin jitfawna lura u mhux il-qudiem. Dan li għadu kif kienet jitkellem dwaru l-kollega tiegħi huwa l-ewwel eżempju minn sensiela li juru li ma' Bernard Grek in-nies se jmorru lura. F'dan il-każ tajjeb illi nfakru illi aħna solvejna anomalija, indirizzajna anomalija li kienet inħolqot lura numru ta' snin. U aħna indirizzajnija mhux biss billi biddilna liġi, iżda illi għamilna commitment li jingħata kumpens sa 10,000 euro fis-sena sakemm dik il-persuna tkompli tgħix f'dak il-post bil-kera. Jiġifieri hawnhekk mhux biss il-gvern ħaħseb iressaq liġi li tindirizza dik l-anomalija, imma anke wassal biex jagħti sussidju finanzjarju biex ikun sosten għal dawn in-nies li ħafna minnhom huma anzjani. Il-proposta li qed iressaq il-quddiem Bernard Grek hija li fuq medda ta' 3 snin dawn din l-assistenza titnaqqas. Gvern Laburista ta' l-assistenza tal-għajnuna jekk ikun hemm Partit Nazzjonalista fil-Gvern qed jiġi propost permezz tal-proposta numru 22 tal-Manifest Elettorali tal-Partit Nazzjonalista fejn qegħdin jgħidu li din l-għajnuna hija waħda temporanja. Jiġifieri hija għal ftit żmien u se tkun tapered li jfisser li tkun qiegħda titnaqqas u titnaqqas fuq medda ta' 3 snin. Quddiem in-nies hemm deċiżjoni ċara illi jekk tagħżel lil Bernard Grek dawk in-nies li qegħdin f'dawn iċ-ċirkostanzi illi ġiet indirizzata din l-anomalija permezz ta' liġi kif ukoll ingħata dan lis-sussidju min-naħa tal-Gvern Laburista se jkunu qegħdin jipperikolaw il-pożizzjoni tagħhom illi jitilfu dak li tom dan il-Gvern illi jipperikolaw dak is-sussidju illi huma jkunu qegħdin jirċievu. U tajjeb illi ngħidu
illi dawn il-policies huma riżultat ta' min iħaddan politika ta' firda, politika ta' diviżjoni. Huwa ċar aktar minn qatt qabel min joħroġ b'dawn it-tip ta' proposti illi mhuwiex ippreparat biex jiggverna lil pajjiżna. Għalulna fl-aħħar jiem illi ħarġu manifest. Imma taħjeb illi ngħidu illi ħarġu 4 verżjonijiet tal-manifest. Issa qegħdin forsi nistennew li jerġa' jinbidel dan il-manifest. Imma effettivament qegħdin naraw illi ma jafux ser jaqbdu jagħmlu. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista ilha 5 snin tgħid illi tinsab ippreparata biex tmexxi l-pajjiż u f'temp ta' 3 ijiem inbidel il-manifest. Sissa 4 darbiet ma nafx jekk waqt li qegħdin nitkellmu f'din il-konferenza tal-aħbarijiet u mhix se jkomplu ibidlu dan il-manifest li tant qalu illi ilhom jippreparaw. Irridu nfakru wkoll illi il-Partit Nazzjonalista kienu wkoll kontra u esprima pożizzjonijiet kontra l-għajnuniet illi tajna matul il-pandemija, kontra r-riforma soċjali illi wettaqna, kif ukoll anke irridu infakru illi Bernard Grech huwa wkoll ir-riżultat ta' tmexxija li tpoġġiet minn klikka ta' nies u dana allura qiegħed jitmexxa kif klikka ta' nies trid li jitmexxa il-Partit Nazzjonalista. Jekk Bernard Grech jingħata l-fiduċja, it-taqbida interna li jinsab fiha il-Partit Nazzjonalista ma tibqax problema tal-Partit Nazzjonalista biss, iżda ssir il-problema ta' kull wieħed u waħda minnha tal-pajjiż kollu. Inkunu żgur qegħdin impoġġu f'riskju l-istabilità politika illi tatna tant suċċessi għal pajjiżna u tatna wkoll il-possibilità illi anke fi żminijiet diffiċli inkomplu mixjin il-qudiem kif ukoll tipperikola l-kisbiet kollha illi għamel pajjiżna matul l-aħħar snin. Aħna l-appell tagħna huwa wieħed illi pajjiżna jeħtieġ il-fiduċja li tingħata biex inkomplu mixjin il-qudiem u rridu noqogħdu attenti illi l-problemi u d-diviżjonijiet u l-qasmiet interni tal-Partit Nazzjonalista ma jxirux il-problemi ta' pajjiżna.